Il-Prim Ministru Malti Robert Abela flimkien mal-mexxejja Ewropej iddiskutew il-kriżi Ukrena waqt laqgħat informali qabel summit mal-mexxejja Afrikani fi Brussell. F'kummenti lil media, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif it-tensjonijiet bejn l-Ukrajna u r-Russja jistgħu ħallu riperkussjonijiet fuq il-provvista tal-gass mir-Russja lejn l-Ewropa. Saħaq li l-Gvern Malti ddeċida b'mod għaqli li jkollu diversifikazzjoni tas-sorsi tal-enerġija u żamm il-prezzijiet tal-enerġija b'mod stabbli. Dan għal kontrarju ta' pajjiżi ġirien oħra fl-Ewropa fejn raw żieda qawwija f'daqqa fil-kontijiet tad-dawl minħabba kriżi fil-qasam tal-enerġija. Wieħed jaf li r-Russja hija provditur ewlieni tal-gass naturali u hemmhekk wieħed jifhem li jekk ħajkun hemm ritaljazzjoni min-naħa tar-Russja fuq il-provvista tal-gass se jkollok dak ix-xenarju li ma jixtiequ ħadd. U hemmhekk tifhem kemm kien għaqli l-approach li ħa pajjiżna illi rajna li nipproteġu lill-konsumaturi jiġifieri lin-nies tagħna miż-żidiet fil-prezz tal-gass. Dan kien punt li tħaddetni llum ukoll l-importanza li nibqgħu nipproteġu liċ-ċittadini tagħna u hemmhekk tara mbagħad kemm huwa importanti li jkollok gvern li huwa għaqli. Il-punent ilu jwissi li r-Russja tista' tinvadi lill-Ukrajna. Il-Prim Ministru Malti tenna l-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea favur tnaqqis fit-tensjonijiet fil-vant tal-Ewropa. Intant, il-mexxej Ewropej issa se jkunu involuti f'summit mal-mexxej Afrikani u se jiddiskutu r-relazzjonijiet bejn iż-żewġ kontinenti u kif dawn jistgħu jkomplu jissaħħu u anke jkomplu jiżguraw il-paċi u l-istabilità. L-Ewropa u l-Afrika se jitkellmu wkoll dwar sfidi globali fosthom dik tat-tibdil fil-klima. Il-mexxejja Ewropej u Afrikani se jiddiskutu wkoll il-pandemija u t-tilqim kontra l-COVID-19.